Il-ftehim tal-Gvern Laburista mal-kumpanija tal-Azerbajġan Sokar ifisser li pajjiżna qed ikollu jħallas kważi 7 darbit aktar mill-prezz internazzjonali medju fl-Ewropa u fid-dinja għal gass, prezz li fuq livell internazzjonali qed ikompli jinżel fl-aktar livelli baxxi kawża tal-pandemija tal-coronavirus. Il-ftehim ma' Sokar kien sar mill-Gvern imexxi minn Joseph Muscat, illum konsulent tal-Prim Ministru Robert Abela fl-2015 u kien żvelat minn The Daphne Project 3 snin wara. Skont l-istess ftehim, il-Gvern ikkommetta li jħallas prezz ta' 9 € jew $11.50 għal kull unit ta' gass, bil-prezz jibqa' fiss għal 7 snin sa' April 2022. Skont l-Aġenzija Blue Gold Research, il-prezz medju tal-gass LNG fl-Ewropa bħalissa u ta' $67 fil-waqt li l-prezz medju fid-dinja kollha u ta' $81. Għaldaqstant, il-prezz li pajjiżna qed ikollu jħallas kawża tal-ftehim iffirmat mill-Gvern Laburista, jiġifieri $11.50, ifisser prezz kważi 7 darbit ola milli suppost iħallas. Il-Partit Nazzjonalista ilu jappella diversi xhur lill-Gvern ta' Robert Abela biex jagħmel tajjeb għal prezz ola li qed ikollu jħallas il-poplu. Apparti il-Partit Nazzjonalista għatta korpi kostitwiti u organizzazzjonijiet li jgħinu lil minu fil-bżonn tennew is-sejħa tagħhom li żieda fil-prezzijiet tal-enerġija qed tħalli piż kbir fuq il-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin. U waqt li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li f'nofs din il-kriżi kawża tal-pandemija tal-COVID-19 il-prezzijiet tad-dawl u l-ilma għandhom jonqsu bin-nofs, kif ukoll il-prezzijiet tal-petrol u d-diesel jitraħsu bi 30 ċentesmu. L-eks Ministru Konrad Mizzi li firma l-kuntratt ma' Sokar ilu għal xhur sħaħ barra l-pajjiż.